inclusive me naħat jak Steve Abel ovvjament jintem il-trasmissjoni internazjonali jett iprof dinna Plaza Media il-ministru Luis Garia xejjel u kolli il-players għalbina Maltin. Prestazzjoni kbira me players ta' tim nazjonali Maltin meċxija f-mem tajjeb għalija se jaffu tajjeb għafni il-program maslu l-luħ tal-ġurnata il-coach du san fitxal għalija me preparazzjoni tajjeb għafna din il-partita tattekament konna tajjeb ferm għalkemm il-tim nazjonali Maltin kif remarka u setam Maru kollu ċa preżultat ta' rebħa ma dan il-riżultat huwa wieħed prestiġjuż ħafna riżultat ta' dro. Iċ-ċokot ta' tim nazzjonali Malti kontra l-kobor u s-saħħa ta' dan it-tim nazzjonali min-naħa ta' Turkija prosit ħafna lill-plejers kollha li taw semu fil-ground u kif ukoll dawk li ma kellhomx parti minn din il-partita. Prosit ukoll ovvjament kif tiġa remarkajt kura l-coach Dużan Fitzer prosit tal-partitarji kollha li s-sapportjaw blok tal-mod sabiħ it-tim nazzjonali Malti u l-waħda mill-suġġerimenti li nixtieq nagħmel huwa li din is-support ikompli segwi tul il-partita kollha u it-tim nazzjonali Malti hekk irid dan is-support qed jagħtew ħafna prestazzjoni tajbin 5 punti minn dan il-grupp Prosit Malta.